naħseb li tkun logħba interessanti ħafna x'naħseb l-aħjar ġixtimijiet tul l-istaġun waslu sa hawnhekk u naraw għadha x'ikun ir-riżultat. L-logħba tal-ħamrun għaddiet, kellna ċans rajt mhux tlifnieh dik il-logħba tal-futbol. Issa għan id-decider għada, ġifieri passat u nħarsu l-logħba ta' għada. Enerġija pożittiva tagħna naħseb tim żagħżugħ li għandna u tim ġdid kollu enerġija naħseb hija xi ħaġa pożittiva fit-tim tagħna. Il-coach tagħna naħseb bil-parili kollha li jtina li aħna għadna żgħażagħ huwa hija tajnuna kbira, ġifieri naħseb il-pluses tagħna huma li billi għandna tim żagħżugħ naħseb nobdu ħafna mill-istruzzjonijiet tal-coach. Naħseb li żewġ timijiet li bilanċjati ħafna, ġibna stess punti, fl-ewwel round rebħu ma' Tuwan, fit-tieni round rebaħna aħna Tuwan, ġifieri ma nħoss li hemm xejn differenza bejn ġistimijiet u ħadkun logħba li tiddeċidi fejn imur il-kampjonat. Nappella l kulħadd jitla' biħġaru lejl-ground u jkun xi jkun ir-riżultat jibqa' wara tiegħek. Il-partitari importanti li jkunu dejjem hemm warajna. Ituna ħafna saħħa ġifieri nispera li jkunu hemm warajna għada wkoll bħal dejjem.